Id-deputati tal-Gvern, membri fil-Kumitat Permanenti għall-Istandards fiha pubblika, il-Ministru Jonathan Attard u s-Segretarju Parlamentari Andy Ellul qablu li rapport tal-Kummissarju għall-Istandards l-Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi dwar l-ingaġġ ta' Amanda Muscat għandu jiġi adottat. Muscat issa ilha aktar minn 3 snin ma taħdem mal-Gvern u l-Kummissarju għall-Istandards innota kif ħadmet fil-perjodu. Issemma wkoll kif il-kuntratt ta' Muscat twaqqaf mill-Prim Ministru Robert Apela dak iż-żmien wara li kienet ħadmet għal 8 xhur. Il-Ministru għall-Ġustizzja spjega kif in-naħa tal-Gvern qed tilqa' ir-rakkomandazzjonijiet li semma il-Kummissarju għall-Istandards fosthom dwar ir-reviżjoni tal-manwal fl-ingaġġ ta' konsulenti impenn politiku li diġà sar pubblikament mill-Gvern. Il-rakkomandazzjonijiet bħala Gvern fuq quddiem nett irrid ngħid anke l-Prim Ministru diġà pubblikament ikkonferma l-impenn tal-Gvern li dan il-manwal isiru l-interventi neċessarji fih mis-Segretarju Permanenti ewlieni għaldaqstant ma nagħrfux għalfejn dan il-rapport m'għandux ikun approvat. Il-proċedura issa tmur għas-sottomissjonijiet tal-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri li jsemmew fir-rapport tal-Kummissarju għall-Standards f'seduta oħra nhar l-Erbgħa li ġej fi 11 ta' filgħodu.